Jekk joġobkom idħlu. Ja, vera sabiħ. Nilqgħu l-ewwel tarbija tagħna Hulk. Jekk jogħġbok u ħsieb it-tarbija tiegħi. Unġiet. Nilqgħu t-tieni tarbija tagħna Iron Bab. L-għodwa tajba. Nilqgħu t-tielet tarbija tagħna Batman Bab. Hello, oops. Nilqgħu r-raba' tarbija tagħna Spider-Girl. Nilqgħu l-ħames tarbija tagħna Supergirl. Ejja noddu trabi kollha tagħna. It-tarbija l-ħamra, is-safra, il-ħadra, l-larinġ u l-blu. Tfajliet u subin irrid inħejji l-kamra għal-ħin tan-NASA. Jekk joġobkom ibqgħu bil-qiegħda f'postkom. Wow, ħbieb. Din il-kamra ta' Superman. Kemm hi sabiħa. Inħobb ħafna din il-kamra. Ejja nilagħbu hawn lissa. Stenna! Fejn hi t-tarbija l-blu? Wow, il-kamra ta' Spider-Man. Wow! Din kamra tal-logħob perfetta. Ejja nibqgħu hawn ftit. Safra, ħadra, larinġ. Stenna ftit. Fejn huma t-tarbija l-blu u l-ħamra tagħna? Wow, il-kamra kollha ta' Batman. Dan l-aħjar post biex nilagħbu. Fejn hi t-tarbija s-safra? Ħbieb araw, din il-kamra ta' Iron Man. Din il-kamra perfetta. Se nilagħab hawn ftit. Fejn marru trabi kollha? Wow, ħarsu lejn din il-kamra ta' Hulk ħbieb. Ejja nilagħbu hawn. Le. Issa rrid insib li trabi kollha. Oh, inħobb impinġi brimp. Ejja impinġi waħda. Issa inti tkun il-pet il-ġdid tiegħi. Se nsejjaħlek Spinderella. Ja, x'inhu dak? Spinderella, oqgħod hawn għal-minuta. Wow, festa vera għal-brim. Dal-jum tassew pjaċevoli. Spider-Girl. Le, għandi bżonn ninħeba. Spider-Girl. Naf li qiegħda hawn. Brimba, itlaq minn hemm. Iqaf il-ħabiba tiegħi Spinderella. Espin xiex. Spider-Girl, wasal il-ħin tan-NASA. Ciao, Spinderella. Oħlom sabiħ. Ejja nsibu l-tfal supereroj l-oħra. Waħda frifet il-lejl, 2 ġwina, 3 qabżiet, inti tirbaħ.
Dik kienet intensa. Ejja nisflu. Stenna moment. Batman Bob. Jale irrit ninħeba. Hemm xi ħadd hawn? Naf li qiegħed hawn Badbok. Ejja hawn. Wasal il-ħin torqod Badbok. Orqod sew. Fadal 3 trabi oħra x'ninsibu. Ops! Ara plaġ doħta uk ejja nilabu. Ejja naraw x'għandna issa. Karozza blu. Rip ħata ulk. X'ġara hawn? Mamil xejn. Wasal il-ħin tan-nasa. X'kejken ulk. Ejja mmorru. Irrid insib 2 trabi oħra. Ejja mmorru. Għandi s-saħħa. Wow, dik kienet tal-aġeb. Grazzi. Issa wasal iż-żmien nitħarreġ. X'inhuma dawk il-ħsejjes? Żgur hemm xi ħadd hemm ġew. Żgur hemm xi ħadd hemm ġew. Irrid ninħeba. Le irrid insi post aħjar. Iva! Sibtni. Abattok, wasal il-ħin tan-nasa, inċkejken imqareb. Fadal tarbija waħda oħra. Wasal il-ħin nixrob ftit ilma. Ek aħjar. Ara gus, kemm i karozza sabiħa. Ejja nilabu. Supergirl. Jale ejja ninħbew. Le. Oh! Tajjeb. Supergirl. Iva, abatni. Wasal il-ħin tan-nasa, Supergirl. Fl-aħħar, sibna li trabi kollha. Wasal iż-żmien nistrieħu għal avventuri ġodda. Anke s-supereroj żgħar iridu jisimgħu u jimxu mar-regoli. Dejjem isimgħu lill-allima tagħkom u taħarbux. Wow!
L-ikel mhux se jagħmlek supereroj. Din hija storja fittizja. Għajnuna, jekk jogħġbok għanni. Senajna. Hej, Dasa! Bonjour, tista' jekk jogħġbok issalva l-qattus tiegħi. Lebda problema, Steffi. Ħora, insalvajt il-qattus tiegħi. Jien kuntent li najn fi kwalunkwe ħin. Ciao! Tfal, dejjem tieħdu ħsieb tajjeb tal-annimali domestiċi tagħkom u kunu responsabbli. Ejja nidħlu ġewwa. Jien lest biex najn. Ajma. Tinkwetax damir, najnek. Għajnuna. U qatt ma tbeżza lil ħadd aktar. Grazzi. Irbaħt. Emni, Azzjuli. huwa tiegħi. Oh, le, hija f'periklu. Senajna. Għatih. Hej, int, għatih lura. Mux tijek. Mhux hekk. Imġiba ħażina hija żbaljata u dejjem twassal għal konsegwenzi ħżiena. Hej, int, waqqaf. Ajma, le. Iza. Jiddispjaċini. Grazzi, Dasa. Ta' xejn. Naħseb li sibt xi ħaġa. Irbaħt. Xi ħadd jenni jekk jogħġbok. Xi ħadd jenni jekk jogħġbok għanni. Senajn. Għajnuna.
kont qed nilab basketball u l-ballun tiegħi accidentalment tela fuq is-saqaf. Le, il-ballun tiegħi, jekk jogħġbok għenni. Tassibx, Steffi, jien najnek. Hawnhekk għandek. Grazzi ħafna. Mur, tista' tagħmel dan. Avanti, għalex avanti. Enni. Se nkun hemm dal-waqt. Inni. Tinkwetax, jien hawn biex ngħinek. Wow! Xogħol sabiħ. Grazzi ħafna. Li tkun ġentili, responsabbli u tgħin lil ħaddieħor jagħmlek eroj veru. Wasal iż-żmien għal salvataġġ ta' Matt Pose. Vanja Manja kif ġew għal premiere. Ħelu mhux permess, żagħżugħ. Kollox sew. Issa tista' tgħaddi. Bongu il-biljett tiegħek jekk jogħġbok. Tajjeb, tista' tmur. ċikkulata mhix permessa tfajla. Bongo! Wow, x'popcorn kbir għandek. Iva, jindaqsek bil-ġuħ. Tista' tmur. Bongo! Bongu. Stenna ftit. Stenna ftit. Ħelu mhux permess. Issa, tista' tmur. Jider li l-lum għamlet xita ta' blalen hawn. Ejja nieħdu postna. Dan il-film għandu ħafna effetti speċjali. Lejvan, dan verament qed jiġri. Dax Trump. Nibża midlam. Ibqa' kalma oħti jien miegħek. Dwar mitfija. Avventura għaddejja. Għajn lil-paws biex jisalvaw il-belt mill-periklu. Abib, naf. Għandna bżonn insalvaw il-belt.
Se nħassar il-belt. Se nħassar il-belt. Ajma, le. Il-villajn irid jaqret il-belt. Wasal iż-żmien għal salvataġġ ta' Matt Paus. Imla l-kanuni tal-ilma. Għas lest għas salvataġġ ta' Matt Paus. Skax lesta għas-salvataġġ. Marsal lest għas-salvataġġ. Ruble lest għas-salvataġġ. Suma lest għas-salvataġġ. Rog lest għas-salvataġġ. Se nwaqqaf il-Matt Paus u naqret kollox. Qabib irridu naġlu. Għandi bżon lajnuna tijek. Għandi bżon lajnuna tijek. Mela? Għandi bżon xi ħaġa biex inqabbat it-toqba. Tinkwetax se nġiblek xi ħaġa. Sib tejp tal-adeżiv, nittama li jgħin. Kif tistaw jien il-kap hawn? Ipprova dan. Ajma, le. Għajnuna, għandi bżon insalvawhom. Marsal lest biex isalva. Grazzi. Ta' xejn, qed nagħmel xogħli biss. Suma, ejja hawn, hemm xogħol għalik. Għax Suma jista' jitrasforma filma. Suma ġej biex isalva. Naf x'għandi nagħmel. Evviva, għamilnija. Ruble lest biex isalva. Nisma lil xi ħadd. Jien ballun li jeqret. Xogħol tajjeb, Ruble. Eżatt fil-ħin. Grazzi. Il-qtetes ġi salvat. Rog kien lest biex isalva. Dan hu kaos, ejja nsolvuh. Għandi neqret il-vapur tal-ajruplani u nieħu l-poteri kollha. Suma, għandi bżon lajnuna tiegħek. Huma faċli ħafna biex tiqarqu bihom. Għandek bżon dak.
Fadal wieħed. Hawnhekk huwa quick wis. ħadd ma jista' jwaqqafni issa. Twissija, il-villajn qed jersaq lejn il-vapur tal-ajruplani. Il-moment tal-verit. Waqqaf tagħmel x'hekk. Ġara kif tista'. Ha qabdek. Ħaseb fuq il-każ. Iżda. Salvaw il-belt. Kif kien il-film? L-aħjar li rajna. Iva,